Nsemmilkom eżis ħbib tagħna la oħra ta' dialogu minn dan l-istazzjon tal-Facebook tal-PM News, suġġett ieħor interessanti. Illum jien qed nvassallu f'isem il-Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà. Is-suġġett tagħna li ħanitkellmu dwaru llum huwa il-familja. Stat li jkisser il-familja ikun qiegħed ikisser l-għeruq tas-soċjetà tiegħu stess. Ħbib tagħna, nitlobkom għamlu like u għamlu share ta' dan il-programm ħalli jekk inkunu nistgħu nwasslu iktar il-kelma tagħna. Il-ġimgħa li għaddiet tkellemna rigward il-ħaddiem kemm huwa stmat, u allura tkellemna rigward il-ħajja. Il-ħajja tal-ħaddiem, il-ħajja tan-nistana, il-ħajja tal-poplu tagħna. Illum idu nitfgħu għajnejna fuq il-familja. F'pajjiżna għandna deficit finanzjarju li qed jikber. Però għandna deficit ieħor. Għandna deficit morali li huwa ikbar minn dak id-deficit finanzjarju. Dan id-deficit morali ftit li xejn jista' jitkejjel. L-ebda bank ċentrali mhux se joħroġ rapport biex jgħid u jikkwantifika dan id-deficit morali kemm hu kbir u fiex jikkonsisti. Ma dan huwa id-deficit, id-dejn, it-telf li għandna ta' pajjiż li tilef kull sens ta' moralità. Li tilef kull sens ta' x'inhu tajjeb u ħażin. Li dak li kien ħażin issa qed isir morali. Normali. Li dak li kien ħażin konna nistħu ngħiduh lit-tfal, illum fl-iskejjel tagħna sar normalità. Illum il-ġurnata l-establishment politiku ta' pajjiżna, il-gvern, il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista, il-Midja, hekk imsejħa liberali, spiċċat dittatura totalitarja fi pjan wieħed għal erda tal-familja. Diżumanizzazzjoni ta' dak li kien kollu tajjeb f'dan il-pajjiż. Għandna l-familja li qed tinqered moralment, qed tinqered finanzjarjament, qed tinqered legalment u qed tinqered fiżikament. Meta f'pajjiżna naraw statistika li torina li għandna l-inqas rata ta' twelid fl-Ewropa u dan huwa fatt. Hawn Malta għandna għaliex ninkwetaw u naraw x'għandna nagħmlu bil-fatti u mhux bil-paroli biss. Dan ifisser li f'pajjiżna il-familja hija medda fiżikament. Il-familja qed tonqos fiżikament. Il-poplu tagħna qed jiċkien fiżikament. Fiżikament f'sens ta' numri. Pajjiżna se jiċkien u se jkollu bżonn il-barranin biex jibqa' jaħdem, imma nagħmel il-mistoqsija. Jaħdem għal min? Meta bħala poplu Malti fi żmien 10 snin oħra se jkollna inqas tfal milli għandna llum. Se jkollna inqas żgħażagħ milli għandna llum. Meta l-familja s-soċjetà Maltija sa tibda tonqos, sa tibda tiċkien. Għalfejn se nkomplu nibnu. Neqirdu r-raba, inkisru djar ta' solar jew tnej biex nibnu appartamenti u nibqgħu nibnu appartamenti. Ma għal min? Jekk se jkollna inqas nies Maltin. Jekk bħala soċjetà Maltija se jkollna inqas ulied. Għal min se nibqgħu nibnu? Fl-edukazzjoni, meta tfal żgħar tagħna maħniex nitkellmu magħhom bil-kliem missier u għom. Meta għal dawn it-tfal żgħar tagħna, il-ġenituri, il-familja, hija l-aktar ħajt ta' kien importanti għat-tfal. U dan il-ħajt ta' kien l-Istat Malti, bil-Ministeru tal-Edukazzjoni, qed ikissru dan il-ħajt ta' kien. U l-tfal tagħna lill-għalliema qegħdin ngħidulhom tużawx il-kelma missier, tużawx il-kelma Qegħdin niżmantellaw, inħottu quddiem it-tfal tagħna fl-edukazzjoni il-familja. U dan huwa fatt. Imma da kollu, fejn sa jwassalna? Meta qegħdin inkisru il-familja? X'qed jiġrilna bħala pajjiż? Meta skont l-istatistika f'pajjiżna għandna fost l-inqas paga minima. U bosta u ħafna huma l-familji tagħna li qegħdin jesperjenzaw
il-faqar meta jibdew imissu mal-faqar. X'responsabilta tal-Istat? Meta f'pajjiżna għandna l-problema tal-għoli tal-ħajja u qudiem din il-problema tal-għoli tal-ħajja l-unika soluzzjoni li ħareġ bija l-Istat huwa li batilna dawk iċ-ċekkijiet. Fejn sa naslu? X'responsabilta hija din min-naħa tal-Istat li jirrendi impenn effettiv biex tassew tkun marbuta mal-għoli tal-ħajja u insalvaw il-middle class. Il-middle class li f'dan il-pajjiż qed tisparixxi. Uħud minnhom jispiċċaw imissu mal-faqar jew inkella uħud minnhom jitalgħu it-tarġa u jiġu mal-kbar. Ma dawk li m'hemmx problema, ma dawk li għaddejjin tajjeb. Ma ħafna mill-middle class qegħdin jispiċċaw iħallsu għat-tifrik. Ħbib tagħna, l-għoli tal-ħajja qed issawwat il-familja. Rajna kif fiżikament il-familja qed tiġi medda, rajna kif finanzjarjament il-familja qed tiġi medda, rajna kif moralment il-familja qed tiġi imkisra, rajna kif ambjentalment il-gvern jgħid li għandna bżonn pulmuni tal-arja, imbagħad l-istess gvern pulmun tal-arja fil-mellieħa jmur ibijaw lill-privat. Laqqas għas-social housing tal-istess gvern, tal-istess stat biex jgħin il-min m'għandux fejn joqgħod. Il-familja dawra mejt qegħdin inkisruha. U fuq dan sa nitkellmu llum. Stat li jkisser il-familja ikun qed ikisser l-eruq tas-soċjetà tiegħu stess. U jekk bħalissa ninkwetaw għax għandna korruzzjoni tal-isptarijiet, l-ikbar korruzzjoni hija meta l-Istat idur biex iħassar il-familja. L-ikbar korruzzjoni meta l-Istat ikisser il-familja. L-ikbar korruzzjoni meta spiċċajna qegħdin ngħixu f'pajjiż fejn qatt daqs illum ma kellna l-ħajja, il-familja u l-libertà medda. Il-ġimgħa li għaddiet tkellemna fuq il-ħaddiem kemm huwa stmat. U allura tkellemna fuq il-ħajja u l-valur tal-ħajja. Illum qegħdin nitkellmu fuq il-familja. Il-ġimgħa li ġejja nitkellmu fuq il-libertà. Suġġett ieħor. Imma din hija l-politika ta' veru. Il-politika li tmiss lil kull wieħed u waħda minnha. Miegħi għandi żewġ teħbib. Il-Karmenu residenti f'kull programm, imma mistieden speċjali illum għandi Sur Paul Salamone. Ħanħalli s-Sur Paul Salamone jintroduċi lilu nnifsu u nagħtih id-dritt li jitkellem u jagħti l-ewwel kummenti tiegħu fuq da kollu li għadni kemm qed jien biex hekk impoġġu taħt il-mira tad-diskussjoni tagħna it-kissir tal-familja f'dan l-Istat Malti. Nirringrazzjak Edwin, nirringrazzjak tal-li stedintni hawnhekk illum fuq il-programm tagħkom. Bħalma ħafna nies jafu jiena il-fondatur u l-kap ta' partit politiku żgħir umli, però li qiegħed jikber, il-Partit Popolari, qiegħed jikber għax aħna modestja apparti naħseb l-unika partit illi kull filgħodu iwassal dak il-messaġġ ta' 30 minuta, messaġġ veritier, messaġġ illi turi is-sitwazzjoni f'Malta u minn xi għaddej il-poplu Malti. Illum il-programm huwa dedikat lejn il-familja, l-eżistenza tal-familja. Però qabel ma nispjegaw x'qed jiġri, li l-poplu hemm barra ridu infissrulu x'inhu s-sinifikat ta' familja? Il-familja in se x'inhi? Hija l-ħolqien li permezz tagħha jikber il-pajjiż. Il-ħolqien li permezz tagħha tikber l-ekonomija, jikber il-ġid, jikber kollox. Il-moment illi politiku u x'inhu istituzzjoni NGO tattakka
il-kunċett bażiku tal-familja tkun qed tattakka l-eżistenza tal-pajjiż. Sewwa? Edwin qal illi illum għandna rata ta' twelid baxxa ħafna. Verità. U mhux aħna biss. Aħna nitkellmu fuq tagħna. Ġimgħa ilu kont qed nara seduta tal-Parlament Taljan fejn parlamentari Taljan kellu l-kuraġġ jgħid illi familja per capita qed tipproduċi 1.5 tfal per capita, ġifieri min ikollu 2, min ikollu 1, allura jiġi 1.5. Però il-barranin u dawk li daħlu illegalment f'pajjiżhom qed ikollhom 5, 6, 7. X'qed ifisser da? Qed ifisser illi il-gvern ta' dak il-pajjiż bħal gvern tagħna qed ikun parteċipi fil-qirda tal-familja tradizzjonali. Il-familja li hija l-ħolqien tal-pajjiż, hija dik li tmexxi l-pajjiż, hija dik li permezz tagħha jifjorixxi il-pajjiż. Apparti minn hekk, illum il-kelma familja qed tiġi attakkata minn kull att u angolu. Għandna il-Junior College fejn jridu jeqirdu il-kelma maskil u femminil. Iridu jitfaw il-kulħadd fl-istess basket, fl-istess sess. U x'sessu da jekk inti tneħħi il-maskil u l-femminil? Neħħihom it-tnejn x'jibqalek xejn, nullità. U dik hija l-aġenda li l-poplu ġibu nullità. U kif ħaġġibu nullità? Billi tneżżaw mill-identità tiegħu. Sewwa? Għandek punt ieħor. Anke meta tmur timla formoli tad-Dipartiment tal-Gvern, pereżempju ġimilu, ġumatejn ilu, skużawni, mort ġedditt il-passaport. Insib parent 1 u parent 2. Mala ommi u missieri kienu xkora patata. Tajt il-parent 1 u l-parent 2, missier u Full stop. U jieħu għalih min irid. Minix ħanippermetti li tneżżani mill-identità tal-ġenituri tiegħi bliema dritt. Bliema dritt, Ministru, int lilek istan indirizza. Tiġi tneżża l-identità lill-ommi u lill-missieri li lili tawn il-ħajja. Bliema dritt. Tiġi tgħid li parent 1 u parent 2 u guardian u laqqas ma nafxiex. Għaliex? Bliema dritt. Biex hemm erba ma jaħdux għalihom, x'eppurtani jieħdu għalihom. Mala qed tneżża lili mill-identità tiegħi biex taqdi mhux il-minoranza ta' ultraminoranza waħda, dik waħda. Biex inkomplu, imiskom tistħu it-tnej li jintkom, u meta ngħid it-tnej li jintkom qed ngħid iż-żewġ partiti li jaċċettajtu il-miljuni tal-flus minant il-gbarat inxtrajtu bħalma nxtara Ġuda meta beħ il-Kristu u issa spiċċajtu sefturi tagħhom u permezz ta' dan kollu irvinajtu pajjiżna ġie maħtuf minn dik il-klikka famuża ta' 300 li nsemmi kuljum. Irvinaw kulmaw bil-bini. Il-bini qed laqqas biss għal ħares niftħu program fuqu għax aqqas nifqu. Laqqas biss qed nagħtu ċans li żgħażagħ tagħna jiżżewġu u jkollhom it-tfal. Aħna nitkellmu ma' żgħażagħ. Insibu żgħażagħ jgħidu li jiena ma nixtieqx niżżewweġ, nixtieq karriera. Mid-darba welf għandek kull dritt. Għandek id-dritt tgħix ħajtek kif tħoss. Però nitkellmu ma' żgħażagħ u jgħidu aħna rridu niżżewġu, nixtiequ jkollna tfal, imma kif? Biex tmur tixtri biċċa gallinar li 50 sena oħra titlob l-Alla jaqax fuqek. Trid tibdallu minn 250,000 u tagħmel 40 sena tħallas id-dejn fuqu. Biex?
biex tridhom jibdew familja tfal. U mbagħad bl-ikbar oxxenita joħroġ il-gvern u jtik iċ-ċekkijiet ta' 60 euro u l-100 euro. Aħna mhux iċ-ċekkijiet irridu sur gvern. Aħna rridu dik il-Malta li kellna fis-sebgħinijiet, fit-tmeninijiet, fid-disajnijiet fejn iż-żazax tagħna setgħu jiżżewġu u jibdew familja. Dik il-Malta aħna rridu, aħna ma jinteressanix minn Malta multikulturali, ma jinteressanix minn Malta kosmopolitana, ħadd ma talabhom daw l-affarijiet. Daw l-affarijiet introduċejtuhom intom, daw l-affarijiet imponejtuhom intom fuq il-poplu biex taqdu dik il-klikka ta' 300, biex tpattu għal flus li żewqukom fl-elezzjonijiet u biex tiffinanzjaw il-kampanji elettorali tagħkom. Sawa, u nirringrazzjawkom għax sibtu il-formula biex irfinajtu pajjiż, irfinajtu l-futur ta' uliedna u ta' uliedna. Jekk il-Partit Popolari mill-lejla jieħu l-Malta fidejh, għandna 30 sena ta' xogħol jibes biex nreġgħu lura l-arloġġ. 30 sena u minix qed niċċajta għax il-ħsara materjali, il-ħsara kulturali u l-ħsara li saret fuq il-fidi hija irreparabbli kważi llum. U jekk inkompli laqqas nieqaf, imma naf li hawn il-ħabib tiegħi Carmen u hawnhekk naħseb jixtieq jgħid 4 kelmiet ukoll. Fil-fatt, nkont fuq l-Pol, din is-sena ħarġet. Din is-sena, qed nistgħu ma żewġ skużaw, nkomplu fuq l-Pol, din il-ġimgħa skużaw din is-sena, din il-ġimgħa ħarġet stqarrija mill-istess Partit Popolari fuq il-familja u nifit ngħid li l-unika partit li tkellem fuq il-familja. Fil-ġifieri il-ġimgħa kienet il-jum kellna l-jum tal-familja fil-15 ta' Mejju. U laqqas biss l-ebda wieħed mill-partiti l-kbar ma tkellmu fuq iċ-ċellola prinċipali primarja tas-soċjetà li hija l-familja. U din inkwetanti għalli xi ċar li ma hemmx interess. Meta tqis li Malta kif semmew sħabi hawnhekk qiegħda fi kriżi demografika. Il-bieraħ jew illum kien fuq il-Gazzetta kien hemm illi hemm 6 lokalitajiet il-bieraħ kienet 6 lokalitajiet fejn fl-iskejjel it-tfal Maltin huma minoranza. Ġifi għastemmina, naqra ta' gżira, u allura din problema kbira, ġifi il-Maltin. Għalik l-inqas li għandhom rata ta' twelid fl-Ewropa. Kar, biex inkompli miegħek fis-sens, jekk huma l-inqas f'dawk il-lokalitajiet, il-Maltin huma l-inqas. Ġifi din minoranza ħadem ma tipperpetwa ruħha. U apparti mill-fatt illi llum il-ġurnata sawa biex noqogħdu nilabuha tal-multikulturali u tal-kosmopolitana, tal-kosmopolitani, skużawni, warrabna l-lingwa nattiva tagħna, il-lingwa nazzjonali tagħna, l-lingwa Maltija, biex nitkellmu bl-Ingliż. U laqqas Ingliż, għax Ingliż infarrak. L-Ingliż infarrak li ġabu l-barranin magħhom, u qed nitkellmu b'Ingliż infarrak bħalhom. Ekku, fil-fatt kien hemm artiklu anke fuq l-Independent, fuq waħda mill-gazzetti, kien ma nafx ismu xi ħadd, li kiteb li speċi fi żmien konna neħħejna t-Taljan biex daħalna l-Ingliż. Illum la nafu nitkellmu bil-Taljan, la nafu nitkellmu bl-Ingliż sew u laqas il-Malti ma nafu nitkellmu sew. Ġifieri letteralment il-pajjiż faqarnieh. U dinja meta inti titlaq l-identità tiegħek u inkwetanti u żimbida l-aħħar kien programm fuq id-dalmi tidħol fuq u ma ħafna complaints għax il-protagonisti għal Malti mhux qed jitkellmu bil-Malti, ġifieri dak li hu Malti iswed qegħdin nitilfuh il-poplu kollu jintilef. U kif kont qed ngħid il-Partit Popolari l-unika partit il-ġimgħa li tkellem fuq il-valur tal-familja. Ġifieri fil-ġimgħa li fiha kien hemm jum il-familja fil-15 nhar it-tnejn fil-15 ta' Mejju. U waħda mill-proposti li l-Partit Popolari jagħmel u li naħseb jiena hija għandha tkun proposta għandu jagħmilha l-gvern dil ħaġa illi bħalma l-Ungerija il-gvern jgħin jassisti biex il-familji jkollhom l-uliet
jgħinhom anke finanzjament mhux biss sempliċement allowance, imma jagħti għajnuna speċifika biex l-ommijiet ikunu anki jistgħu joqogħdu d-dar jieħdu ħsieb it-tfal jekk iridu ovvjament ma tistaġġa lil ħadd fid-dinja, imma inti tagħtihom inċentiv u mbagħad tagħti inċentiv biex once l-itfal ma jkunx hemm bżonn jibqgħu magħhom għax ikunu kibru, ikun jistgħu joħorġu fid-dinja tax-xogħol, ikun inċentiv speċifiku. Jiġifieri da affarijiet iridu naħsbu fuqhom għax il-poplu tagħna jekk mhux se neħdu ħsieb anki kif semma Paul, u kif semma Edwin, id-djar, il-housing, il-nuqqas ta' possibilità li kollok dar tiegħek, anzi anki l-kiri sar diffiċli, qed jagħta qalb ħafna nies, qed jagħta speċjal ħafna żgħażagħ li ma jistgħux jibnu familja, anki ħafna nies li jgħidulek isma' hija wertet li jkollu ġib pulit fid-dinja, kif jekk jiena bil-kemm li sallaħħaq jiena kif ħallaħħa waħdi, kif ħanibni familja, kif ħajkolli uliet. Ġifieri din kellha tkun priorità tal-gvernijiet. Jekk il-gvernijiet huma gvernijiet tal-Maltin, issa sfortunatament il-gvernijiet għandhom interessi il-politiċi prinċipali, għandhom interessi tal-lobbies u ħafna u ta' negozju u x'inhu, imma m'għandhomx l-interess taċ-ċittadin. Darba xi ħadd qal li biex inti tagħmel il-ġid, biex politiku jagħmel il-ġid, irid ikun iħobbu lill-poplu tiegħu. U hawnhekk nagħmel mistoqsija jiena, aħna mhux qed nieħdu ħsieb il-familja bħala awtorità, bħala gvern, anke bħala oppożizzjoni. L-familja mhix priorità, ma b'kollox priorità, barra l-familja. Allura sinjal ċar li għandna ħafna politiċi mhux jħobbu l-poplu tagħhom, ma jħobbu biss lilhom infushom. U din hija inkwetanti u tajjeb il-poplu jirrifletti fuqha din ħaġa. Kalm, ħankompli ma dak li għadek kemm qed tajt inti. U aħna infatti irid infakkar li s-suġġett li qegħdin niddiskutu llum u nixtieq li min qed isegwina jagħmel like u jagħmel share ta' dan il-programm huwa l-istat li jkisser il-familja ikun qed ikisser l-eruq tas-soċjetà tiegħu stess. Jien fl-introduzzjoni rassaqt l-akkuża biex ngħidu hekk l-argument politiku li aħna għandna establishment politiku li b'dawk il-fatti kollha li urejt fil-bidu ta' dan il-programm nistgħu naċċertaw lil poplu tagħna li aħna għandna dittatura totalitarjana mill-establishment politiku li l-iskop tal-ħidma tiegħu hu li propju jiżmantella ikisser il-familja. U meta qed ikisser il-familja qed ikisser l-eruq tal-istess soċjetà kif intqal mill-ħbeb tiegħi allura qegħdin nattakkaw l-istess identità tal-poplu tagħna. Ma jiena ippreparajt 10 suġġerimenti li nixtieq niddiskuti mal-ħbib tiegħi hawnhekk illum, 10 suġġerimenti li wkoll kienu ippubblikati fuq il-blog tal-PM News u ħanagħmel l-ewwel 5 suġġerimenti u tgħaddu l-kummenti tagħkom. Imbagħad it-tieni 5 suġġerimenti u tgħaddu l-kummenti tagħkom. Quddiem dawn il-fatti l-istat jeħtieġ juri bil-fatti li jemmen fil-familja u jeħtieġ li l-ewwel jekk irrid jiġġieled il-faqar jibda jaħdem biex isaħħaħ il-familja. Jien niftakarni meta kont il-Parlament kont chairman ta' Social Affairs Committee u sentenza li laqtitni minn dawk li kienu lecturers l-Università fuq il-familja kienu qalulna il-ġlieda kontra l-faqar titkun il-ħidma tal-gvern favur it-tisħiħ tal-familja. Il-kontrarju ta' dak li għattin. Inti rassaq proposta favur it-tisħiħ tal-familja. Imma ma nistgħu nara xejn jien li qed isir mill-gvern mill-istat favur it-tisħiħ tal-familja. Allura l-ewwel suġġeriment jekk jridu niġġieldu l-faqar, jiġifieri hemm skop ulterjuri għalhekk għax meta nkissru l-familja il-faqar jiżdied. Mela jekk jridu niġġieldu l-faqar, rridu nibdew naħdmu biex insaħħu l-familja t-tieni. Rridu nassiguraw ambjent ċira għall-familji permezz ta' bini li ma jibqax jibla l-arja jew jala id-dawl tax-xemx mit-toroq tagħna. It-tielet, nassiguraw żoni miftuħa, playing fields għall-familji għat-tfal li jkunu notfa minn kull skart bħal droga, skart ieħor li ma jfissirx mart. Ir-raba, traffiku regolat biex jitnaqsu l-inċidenti kemm għal min ikun qiegħed isuq jew riekeb vettura kif ukoll għal dawk li huma mixjin fuq bankina. Il-ħames, nassiguraw li n-nanniet jistgħu jgawdu lin-neputijiet
u l-tfal ikollhom aċċess ħieles biex iżuru lin-nanniet. It-tfal tagħna għandhom bżonn lin-nanniet u n-nanniet għandhom bżonn l-tfal tagħna. U hawn nidħol fi problema oħra li għadek kemm semmejt inti. Jekk it-tfal in-nepotijiet kollha qegħdin jitkellmu bl-Ingliż hawn nanniet li mhumiex kapaċi jitkellmu bl-Ingliż u qegħdin isibuha diffiċli jikkomunikaw man-nanniet. Ġifieri din hija l-problema tal-identità. Meta għandna tkissir tal-identità u tkissir tal-familja, vera din inkissru pajjiż. Fidejk. U hemmhekk naqbel miegħek 100%, però qabel ma ħanwek niftħu l-argument fuq dak il-5 suġġerimenti li huma suġġerimenti li jiswew mitqlu deb. Naqbel perfettament miegħek Edwin. In-nies hemm barra jridu jifmu ħaġa. Għax xi kultant in-nies jew forsi baljenazzjoni jinsew mhux għax iridu. Aħna bejnietna naqdu 2 sekli binna. Forsi jgħidulna antiki. Imma naħseb it-tlieta li aħna ħadna l-istess trobbija. X'kienet it-trobbija tagħna? It-trobbija tagħna kienet illi il-missier huwa dak li jipprovdi l-ħobżna ta' kuljum u l-om tieħu ħsieb il-familja. Kella l-iżvantaġġi? Le, ma kellix żvantaġġi għaliex. Għax dak iż-żmien kulħadd kien jaf x'inhu postu fis-soċjetà. Dik xi ħaġa oħra li tlifna llum, nippruvaw ngħixu ħajja li mhix tagħna, ħajja li ma naffordjawx, għax jgħidulek għandek id-dritt. Waħda. Meta kont tifel jien, wara l-iskola, kont immur id-dar u nsib il xi ħadd jilqani, kont insib l-ommi. Ibni kif mort skola llum, x'għamilt? Għandek homework, għandek x'tistudja? Hemm referenza ma' min qed tiddialoga. Għaliex? Għax għalkemm il-missier kien dak li jaqla l-ħobżna ta' kuljum, l-om kienet ir-referenza? L-om kienet il-punt importanti tal-familja? Imma l-lum dak il-punt intilef. U ntilef għax il-koppji qed ikollhom jibqgħu jaħdmu anke wara li jkollhom it-tfal u sakemm jiġi l-ewwel wieħed din ngħadduha, kif jiġi t-tieni wieħed nibdew nippanikjaw u kaħħal kollox. Daqshekk. U jridu jagħmlu daw sa 65 sena jħallsu d-djun. Mala mbagħad il-ġenituri kważi saru barranin qalu liedhom. Għaliex? Għax kif imorru d-dar ma jsibu l-ħadd. U ħafna mit-tfal qed jitrabbew waħedhom. Ħafna mit-tfal qed jitrabbew man-nanniet u mhux forsi bit-trobbija kif jixtiequ il-ġenituri. Edwin semma punt hawnhekk. Kif nistgħu ngħinu lill-familji? Nistgħu ngħinuhom billi ntuhom il-ħajja li kenna hawn Malta fid-disajnijiet. Dik il-ħajja sempliċi, il-ħajja li kulħadd seta' jixtri meżonett, seta' jixtri dar, seta' jixtri appartament. Mod ieħor huwa il-housing kif kien qabel, mhux kif ġillum u se taqbel miegħi hawn int Edwin. Mala jiena llum naqla l-paga minima, mala eligibbli biex nieħu post tal-gvern. Però jekk naqla iktar mill-paga minima m'għandix dritt. Mala jien mhux Malti wkoll. Mala jiena jiġifieri jiena għax forsi studjajt naqra u għamilt iktar skola u ħanibda d-dinja issa, da meta tibda d-dinja, meta l-istudenti joħorġu mill-MCAST jew mill-upper secondary, dan ma jfaqqawx subajhom u jaqelaw 70,000 fis-sena ta'. Għax uliedna mhumiex it-tifla tal-Ministru li għad għandha fuq l-20 sena u marret tixtri villa ta' 10 miljuni. Sewwa hija. Uliedna meta jibdew il-ħajja b'umiltà jibdewha. Allura jekk forsi bda l-isfruttar kollu fl-employment li hawn, għax issa uliedna qegħdin jiġu stmati bħalma jiġu stmati l-barranin,
bl-isfruttar u bil-prekarjat u li jedna jaqelaw kemm iktar mill-paga minima ħat ippenalizzani tajd li m'għandix dritt nieħu post tal-housing. Dik hija l-imħabba li għandkom intkom lejn il-ħaddiem, intkom il-partit tal-ħaddiem, għax dik hija l-iktar ħaġa insolenti. Titkellmu favur il-ħaddiem, dejjem iżżefnu lil-ħaddiem f'nofs id-diskors tagħkom. U l-iktar li qala bissieq huwa il-ħaddiem. U il-middle class. Għax il-middle class qed tagħmel tajjeb għad-defiċjenzi tagħkom. U l-ħaddiem insejtuh. Sawa biex tpaxxu ovvjament il-min iżoqkom. Da kollox. Ma aħna qed ngħidu, il-Partit Popolari qed jgħid le, il-housing għandu jingħata lil kulħadd u minn kull distrett. Għax illum oħra, jekk ma tkunx mid-distrett tal-għaref Ministru, m'għandekx ċans tieħu post. Aħna il-Partit Popolari ngħidu kulħadd għandu dritt jieħu post tal-housing. Ovvjament mhux ħanaċċettaw abbuż, però nemmnu iva li kulħadd għandu dritt jieħu post tal-housing. Jibda il-familja u jkollu ċans ikkattar dak li jkun jixtieq ikattaru. Dik l-ewwel waħda. L-ispazji miftuħa li qal Edwin. Aħna gawdejna kampanja miftuħa Edwin. L-eliqi, illi gawdejna, ġranet barra nilabu l-futbol. Illum fejn tridhom jilabu t-tfal. Illum mhux ovvja ktit tifel jew tifla jintafawlek f'kamra quddiem kaxxa kwadra u joqogħdu hemm. Jekk m'għandhom imkien fejn imorru, fejn tridhom imorru. Aħna kellna ċ-ċentrijiet fejn stajna ta' tfal u żgħażagħ niltaqgħu, nitkellmu, niċċajtaw, norganizzaw parties, norganizzaw diskos. Nikbru ċivilment. Mela, kbirna ċivilment, bħalma qed jgħid Edwin, sirna nies, ħarġu l-irġiel u n-nisa, attivitajiet li żewqu lis-soċjetà. Illum x'għandna? Illum għandna paċe fil. Illum għandna sitwazzjoni fejn iż-żgħażagħ illum biex jitqu jew iridu jippumpjaw ruhom bil-marijuana, jew inkella xi 4 fliexken vodka. Aħna konna nitqu, mela ma konniex nitqu, imma aħna d-daħħ kien sinċir. Għax trabbejna kif suppost. Konna nitħlu sturduti d-dar, u żgur li konna nitħlu sturduti, bid-daħ illi konna nitqu. Sawa? Mela żgħażagħ tal-lum titkellem ma' żagħżugħ kważi jinfaqa' jibki quddiemek, jew issibu indannat, jew kif tgħidlu nofs ta' kelma jintafa' joffendik. L-ispazju miftuħa li qal Edwin. Fejn huma? Imkien. Dur li qed tagħmlu huwa illi qed tissoffokaw il-poplu Malti, qed tissoffokaw l-idea bażika u l-kunċett tal-familja tradizzjonali li aħna nemmnu fiha u aħna nemmnu fiha għax aħna nemmnu f'Malta. Għax hemm aġenda. Dik ikollha hemm aġenda biex taqtaw it-twelid tat-tfal. Ħanaddi għal 4 proposti oħra u tgħaddi l-kelma tiegħek Karmenu u mbagħad anke Paul. Nassiguraw li dawk li fil-periferija tas-soċjetà kemm finanzjarjament kif ukoll soċjalment ikunu mejjuna ilaħqu aħjar mal-ispiża tal-ħajja biex ma jaqgħux fir-realtà tal-faqar. Nassiguraw li l-Istat ikun f'pożizzjoni fejn il-familji li jispiċċaw barra fit-triq ikollhom saqaf fuq rashom sakemm isibu post alternattiv mis-suq li jistgħu jħallsu għalih. Nassiguraw servizz ta' saħħa iktar effiċjenti fejn il-ġenituri bit-tfal żgħar, familji anzjani, ħaddiema jkunu jistgħu jieħdu l-tfal tagħhom jieħdu s-servizz meħtieġ meta ma jkollhomx aċċess għat-tabib tal-familja. Nassiguraw li t-tfal ikollhom ħin biżżejjed biex ikunu jistgħu jgħixuh fil-preżenza tal-ġenituri tagħhom.
U nassiguraw li l-Istat ikollu politika t-tisħiħ tal-familja. Xaġa li għadek kemm attinti fil-bidu Karmen. Nassiguraw li l-Istat ikollu l-politika tat-tisħiħ tal-familja. Fejn fil-pajjiż nibdew naraw deċiżjonijiet konkreti li jittieħdu biex naraw il-familja Maltija u Awċija ma tispiċċax vittma ta' ġid immaġinarju tal-ideoloġija tax-xejn mhu xejn li jġib fix-xejn il-valuri umani li jeddu l-esperjenza sabiħa tas-solidarjetà li tant neħtieġu fil-pajjiż biex il-koll kemm aħna nħossuna qegħdin ngħixu jimpurtana minn xulxin bħala familja waħda. Naħdmu biex naraw li ħadd ma jaqa' lura fil-periferija tal-istess soċjetà. Fuq kollox, il-fatt jibqa' li rridu neqirdu il-faqar mis-soċjetà jeħtieġ li nemmnu li bħala stat neħtieġu nsaħħu l-familja u jekk irridu tassew stat soċjalment, ekonomikament u moralment b'saħħtu l-istat jeħtieġ jemmen fit-tisħiħ tal-familja. Karmen. Tajab, u aħna nipproponu li nollu sew il-paga minima, per eżempju. Malta jenna ma tewla il-pagi baqgħu fejn kienu. Għolit il-ħajja u l-paga baqgħet l-art. Ġaħna qed nipproponu għadina li tola l-paga għandna l-10 snin ġejjin jolew sew il-pagi, ġifieri jolew kif suppost ħanajdu hekk. Fuq l-istess semmejna n-nies li joqdu barra u dana hija pastazata li illum 2023 issib nies joqdu barra, mhux biss barranin, għax ġilda kemm barranin ta' dawk, imma Maltin issib joqdu barra, jien stess kelli nieħu ftit ta' żmien ilu xi 3 snin ilu hekk. Persuna li kienet qed torqod ġo daħla ġo ħajt, anzjana din qed torqod barra, u dina dil-persuna raġel anzjan kelli nieħdu ġo home, ġo post fej tal-homeless, ġo shelter ma kien full up, Diċembru kien. Mbagħad ħadtu l-qasa tal-pulizija, pulizija tħassu għalli għamel l-seta għalli bħalissa ma' imkien, u skien għamel un bakki ma' jorqot, u s-sanaj fej ma' jorqot, għamel xie ġranet għalli kiena moħrajn bħalu biex ma' nisfrattomx, imma miex żmien jorqot hemm sakemm bil-għajnuna ta' immigrant għaliex nċerta kiena mweta kitlet l-usmet l intom tafu ximkien u dana u stessa indika xie post mbagħad eventualment dan l-anzjan sab kamra fej jorqot, ġifieri sab kamra ma dam jorqot barra, kellu jorqot. Ġifieri hija pastazata u l-2023 jiġru daw l-affarijiet. Bħalma hija pastazata li tara llum tfal illi m'għandhomx jieklu. Kif spiċċajna bis-soup kitchen serġajna u Malta. Ta' il-patrijiet il-Mr. Zbal tal-Franġiskani u Kapuċ il-Belt. Għandhom kċina jitimaw in-nies li m'għandhomx jieklu. Ma jistgħux ilaħqu. Ekku. Dan illum il-ġurnata kif nista' jkun. Iġi dan mbagħad taftaħ il-aħbarijiet tismagħhom. Tasbek hija d-dinja oħra. Malta kollox kuntent, kollox ferħan, saħan sit qalu ftit għandna ħabsin, ma nafx jagħmel li ma nimx ħabsin x'tħallhom kollha barra. X'affarijiet daw għax sentenzi sospiżi bla-doċ. Mhux ovvja naqsu l-ħabsin, ma nafx jiena ma jidrilix ta' ma nafx. Imma da affarijiet tal-imġiena, bdejt imma l-pajjiż, imma jiena qed jgħid imma ir-realtà li niltaqgħu magħha aħna kull wieħed minna naħseb niltaqgħu ma' nies mhux qegħdin sew. Jiġifieri kif jista' jkun? U di Malta illi suppost hija ħafna ħjar milli kellna qabel. Jiġifieri, għax jiena niftakarni ħaġa oħra fit-tobja tagħna, jien meta kont tifel. Jiena llum għandi 51 sena, jiena jgħidhom intrabbejt kont tifel fis-sebgħinijiet, adolescenti fit-tmenijiet u żgħożija jgħidlek fil-bidu tad-disajnijiet. Jiġifieri, imma niftakarni tifel nilagħbu barra safe. U mhux għax ma kienx hemm karozzi biss, imma safe, għax it-torq kienu safe. Illum ħatħallihom it-tfal jilagħbu barra x'huma safe. Dik xi tfebba biex tfal maqfulin ġewwa ikollna, maqfulin ġewwa il-friends, għandi 1000 friends, x'inhuma? Friends tal-Facebook. U l-bambin biss jaf ma qed jitkellmu daw.
Jien iftakarna qabel, kif qal Paul, konna nfaqgħu id-daħ u nilagħbu niċċajtaw u nagħmlu l-ħmerijiet u min jaf kemm il-darba u daqqa nidħlu ġo xi jalqa u daqqa. Jien iftakar fejn hemm il-ground tal-infetti llum kien iftakru ċimiterju konti, fejn konna mmorru nilagħbu nogħli hemmhekk jiġifieri. Tista' imma kien żmien tal-logħob u tieħu gost u sejf, jiġri l-ġenituri moħħhom mistrieħ. U jekk mort tixxi, kont tifel kont mort tixxi, tibatek ommok mort tixtri, illum il-ġurnata, kemm nistgħu hekk, il-ġenituri kemm għandhom moħħhom mistrieħ. Għaliex tant taw taħwit u jiddispjaċini ngħid, tant ħloqna di soċjetà kosmopolitana mingħajr l-ebda forma ta' ordni ta' xejn u taħwit biss issib. Issa kif jista' jkun moħħok mistrieħ tara fil-qorti kemm kien hemm seba' irġiel tal-ISIS għaw Malta. Terroristi. Safti ta' żminilu kien skont obsora. Jien kif nista' familji jħossuhom sejf għaw Malta. Meta dawn l-elementi l-awtoritajiet ħallhom jidħlu donnu biex inkabbu l-popolazzjoni ħankabbu l-ekonomija. U min qed igawdi minn din l-ekonomija l-ekonomija tgħidu lex ħalsuna l-pensjonijiet. Ma nafx jiena ta' se ħalsuna l-pensjonijiet għax minnu mejjed bil-ġuħ ma jħallaslekx pensjonijiet, jiġifieri. Jiġifieri dan qed igawdu l-interessi li għandhom interessi hu. Jiġifieri. Iva, wasal iż-żmien li l-familja titteġa tqum u rridu nassiguraw li nqajmuha għaliex qed ninflinkwiet hawnhekk. Inkwiet. Konkludi. Iva mela, inkompli fuq li beda Karmenu, bin-nies jorqdu barra. Jiena il-Ministru konċernat mill-Housing impoġġilu mistoqsija sempliċi. L-iskema tal-housing illum qiegħda illi kull 5 snin jagħmillek reviżjoni tal-paga. Kif inti taqbes is-ceiling jitfak il-barra biex tikri fil-privat. Meta mbagħad tapita da ssir pensjonant u tagħlaq il-65 sena, x'ha jagħmel da? Jerġa' jmur japplika biex jieħu l-housing għax issa minn dik il-paga li kellu ħajaqa' 1100 gross taxxaw il-bolla jiġi bi 800 fidu. Da qed ngħidu aħna bekk irridu nkattru il-familji? Bekk b'daw it-tip ta' skemi? Le. Il-Partit Popolari jgħid illi il-familja u nagħlaq bdi, il-familja trid tkun iċ-ċentru tal-politika tal-gvern għax hija propju il-familja li hija n-nukleu tal-pajjiż, hija l-ħolqien tal-pajjiż u hija dik li tmexxi l-ekonomija sana tal-pajjiż. Mhux bħalma spiċċajna llum jgħidulna l-ekonomija sejra tajjeb u toħroġ von der Leyen u tgħidilna well done Malta. Imma li hija l-ekonomija li sejra tajjeb? L-ekonomija tad-duħħan tal-gaming, u tal-4 kumpaniji li qed jagħmlu l-flus minn fuq l-isfruttar tal-istess pajjiżna. Nagħlaq billi ngħidilkom iva il-Partit Popolari ipoġġi l-familja fiċ-ċentru għax il-Partit Popolari irid, mhux jixtieq, irid u nagħmel enfasi fuq għadi jagħti l-Malta lura lill-poplu Malti. Bibtana wasalna biex nikkonkludu din il-laqgħa ta' dialogu li kellna llum. Waqt li kienu din jitkellmu l-ħbib tiegħi, bdejt nirrifletti jekk jiġuni f'moħħi. Ma dan hu l-iskop li għalih waqqafna, organizzajna il-Moviment Solidarjetà. Ħajja, familja, libertà. Waqqafnieh sabiex naraw li jibqa' jkollna min jimpurtah min-nies. Waqqafnieh biex naraw li jibqa' jkollna min jimpurtah li naraw it-tisħiħ tal-valuri fil-ħajja tagħna bħala nies, bħala soċjetà u wkoll il-valuri fit-tfassil, il-valuri umani fit-tfassil tal-politika tagħna mill-politiċi tagħna. Illum kellna politiċi ħanajdu hekk mill-Partit Popolari. Darb'oħra jista' jkollna minn movimenti politiċi oħrajn. Imma l-iskop tagħna hu li naraw li l-valuri
ma jintesewx, ma jitwarbux. U jekk ħadd ma jibqa' f'dan il-pajjiż li jitkellem fisem il-valur tal-ħajja, fisem il-valur tal-familja, fisem il-valur tal-libertà, nixtieq li jibqa' almenu il-Moviment Solidarjetà li jibqa' jfakkar lil politiċi li hemm dawn il-valuri li bħalma nippruvaw u għaw NGOs li jippruvaw jaħdmu li jaraw li fl-ambjent fiżiku tagħna ma jitwaqqax ċertu bin istoriku għax ta' min jieħu ħsiebu, imma aħna jrid jimpurtana li fil-mixja politika tagħna ma narawx dawn il-valuri jinqerdu. Għax jekk jinqerdu dawn il-valuri tal-ħajja, tal-familja kif smajna llum, tal-libertà kif għad jridu nisimgħu, tkun qed tinqered int, qed tinqered jien, jinqerdu wliedna jew in-nannit tagħna. U għaldaqstant irridu naraw li nibqgħu nitkellmu fuq problemi li l-ġid kollu li ngħidu li qegħdin noħolqu kif għadu kemm issemma llum anke minn Paul issa. Imma aħna nitkellmu fuq problemi li dan il-ġid mhux qed isolvi. Jew inkella dan il-ġid qiegħed joħloq. Ibqgħu kunu magħna minn programm għal ieħor, għamlu share ta' dawn il-programmi. Dawn il-programmi mhumiex jaslu fuq media liberali oħra. Illa għaliex dan it-tip ta' diskors ma jkunux jridu jisimgħu. Dawk li huma parti mill-establishment politiku li l-aġenda tagħhom hija t-tkissir tal-ħajja, hija t-tkissir tal-familja u tkissir tal-libertà. Imma aħna fisimkom, aħna għalikom, aħna x'impurtana minnkom, irridu naraw li bħala Moviment Solidarjetà ħajja, familja, libertà. Illum kellna il-mistidnin tagħna mill-Partit Popolari. Dak li rridu li nibqgħu naraw li fit-tfassil tal-politika tagħna dawn il-valuri jibqgħu jkunu l-qofol ta' dak li huwa llum u dak li se jkun għada. Nagħmlu appuntamenti ieħor magħkom għal bħal llum ġimgħa. Nirringrazzjawkom, insellmukom u niltaqgħu.